Is-somma li ġbarna illum hija ta' 308,783. Il-Partit Laburista ġabar is-somma sabiħa ta' 308,783 euro f'donazzjonijiet waqt maratona ġbir ta' fondi bit-tema is-saħħa lil Maltin fl-aħħar ġbir simili għal kampanja elettorali tal-elezzjonijiet ta' Sibt li ġej 8 ta' Ġunju. Ammont miġbur f'inqas minn xahar wara ġabra oħra sabiħa ta' aktar minn 510,000 euro f'maratona ġbir ta' fondi fil-bidu tal-istess kampanja elettorali. Dan ifisser li b'kollox fiż-żewġ maratoni inġabret is-somma ta' 819,599 euro. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela flimkien ma' Martu Lidja u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista irringrazzjaw lil dawk kollha li kontribwew f'din il-maratona li komplet tixed laqda li fuqha u mibni l-Partit Laburista għaliex is-suċċess ta' dan il-moviment kien li dejjem ikun viċin ir-realtajiet tan-nies. Għalhekk is-saħħa lil Maltin u lil Lawċin.